Numru ta' Libjani spiċċaw tilfu ħajjithom jew b'diżabilità permanenti għax intalbu jħallsu l-flus lil Neville Kafa imma l-viża medika baqgħet ma ħarġitilhomx biex ikunu jistgħu jiġu għal kura f'Malta. Dak il-persuna llum huwa mejjed sempliċement għax m'għaddewx flus dawk l-2500 euro li suppost għaddew. Dawn huwa t-tip ta' wounds tajjeb li qed nitkellmu fuqhom, dan huwa persuna li għalulu ċarutont jew tħallas l-2500 euro jew nkeċċuk il-barra mill-pajjiż. Dawn it-tip ta' wounds, qed tara bullet wound hemmhekk f'saqaj xi ħadd, dawn huma tipi ta' humanitarian aid li ġi il-poplu Malti mistoqsi biex jgħin fihom dal-persuna tilef saqajh hawnhekk pereżempju. Dan huwa wieħed minn dawk ix-xut li jixtieq jiġi jixed kontra Gafa u jgħid iva li saqsewni biex inħallas 2500 euro inkella u sieħeb Gafa Garsalla ikeċċuh barra mill-pajjiż. Dan ħareġ waqt il-programm Exodus fuq l-istazzjon F-Living fejn Ivan Grek Mintoff kompla jikxef il-fatti dwar dan l-iskandlu li fih hemm involut impjegat tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja. Gaffa li fil-konfront tiegħu hemm investigazzjoni tal-Ministeru tal-Intern qiegħed ikun akkużat ukoll li telaq il-Libja biex jixtru lill-Libjani li suppost jiġu jiġdu kontrih f'każ dwar ħruġ ta' viżas mediċi lil eluf ta' persuni li fosthom aktarx hemm ukoll kriminali u terroristi. Iżda minkejja dan, aktar kmieni din il-ġimgħa waqt li l-Ministru Chris Fern keċċa lil Gafa mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li ma jara xejn ħażin fi żjara ta' Gafa fil-Libja. Anzi minkejja dawn l-akkużi u l-ammissjoni ta' Gafa stess li ltaqa' ma' mexxej ta' Milizja Libjana li hu akkużat b'diversi atroċitajiet, il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar il-ħidma tiegħu. Still has your full support, Neville Gafa. Naħseb Neville Gafa jagħmel xogħol tajjeb ħafna. Matul il-programm Grek Mintoff tkellem ukoll dwar tifel li tilef id-dawl tajnejh għax minflok inġib u f'Malta l-kura inħarġu viżas biex inġibu numru ta' prostituti. Ta' 7 snin jew inqas kellu infection f'għajnejh, kellu viża biex jiġi Malta ħalli jagħmlulu qtar f'għajnejh u biex dan ifieq minflok dik il-viża jgħiduli li marret għal prostituti Tuneżini. U dak it-tifel li qed taraw qudiemkom hemmhekk illum huwa għami għal ħajtu kollha. Fid-dawl dan kollu, Grek Mintoff iddikjara li għall-korruzzjoni hija tibgħati l-poplu Malti wawċi wkoll, xi ħaġa li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija ilu jsostni sa mindu ħall-ħatra ta' kap tal-Oppożizzjoni. Li korruzzjoni tkunx fil-Power Station, tkunx fil-Black 17, tkunx f'dal-każ, tkunx fix-Schengen Visa, dik taffet mingħajr ma taħseb li mhux qed taffettwak, ħa taffettwak. Dikjarazzjoni li approvata wkoll mill-fatti kif studju tal-Partit tal-Ħodor fl-Ewropa juri li kull sena pajjiżna titlef 725 miljun euro minħabba l-korruzzjoni. Fl-istess waqt li qiegħed ikompli jiżvel aktar dettalji u provi dwar dan l-iskandlu, Ivan Grek Mintoff irċieva wkoll teddida serja u kredibbli dwar ħajtu. Teddida li dwara għamel rapport lill-Pulizija fejn jirrepeti dak li ntqal lilu. Hemm teddida imminenti fuq ħajtek biex itajruk u ma toħroġ iżjed affarijiet.